tal-Sew u tal-Ben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis, nsemmilkom, nixtieq magħkom nagħmlu qegħdin dan iż-żmien qaddis ferm tar-Randan nimxu u nimmeditaw fuq dak li jagħmel il-Qaddis Ġesu tagħna. Illum sa nirriflettu fuq ix-xena ta' meta Ġesu jgħid lil-ħallil it-tajjeb irnexxielu jirbaħ dak. Illum tkun il-ġedna miegħi. Naraw din il-biċċa video klip li sa nurikom li fil-fatt tibda minn xena li timmeravviljak. Ġesu wara dak is-skiet kollu fil-passjoni jiftaħ fommu mhux biex jisħed lil ħadd, imma biex iħares lejn missieru jgħidlu aħfrilhom tali l dawn. Aħfrilhom għax ma jafux x'inhuma jagħmlu. Ejja nimmeditaw wara x-xena l-video klip nagħmlu riflessjoni żgħira. Nagħmlu attenzjoni għal dak li se nisimgħu. Father, forgive them. They know not what they do. If you're what you say you are, if you're the Messiah, why don't you save yourself? And us. Leave him alone. Don't you fear God, even when you are dying? We deserve to die, for we are receiving the just punishment for our crimes. But this man has done nothing wrong. Jesus, Remember me when you come into your kingdom. Today, you will be with me in paradise. Nirriflettu xena verament sabiħa. Ġesu jgħat il-ġenna lil-ħalliel it-tajjeb. Idejn Ġesu u idejn il-ħalliel huma msamrin. Ma jistgħux jersqu lejn xulxin b'sinjal ta' ħbiberija u paċi, imma it-tnejn li huma jistgħu jħarsu lejn xulxin. Fil-ġisem pjaga waħda ta' Ġesu, il-ħalliel jiskopri il-misteru tal-glorja tiegħu bħala sultan fil-fattizzi ta' kriminal. Ġesu jilmaħ ix-xbija glorjuża tal-missier. U jistgħu jitkellmu tnejn li huma. Il-kriminal jitlob ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. Ġesu jwieġeb illum tkun miegħi il-ġenna. Ħabib tal-pubblikani, Ġesu xi kultant kien joqgħod għandhom. Lil Zakkew bniedem ħallil darba minnhom kien qallu Isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġni noqgħod għandek. Immissa fejn se jmur? Dak il-ħallil imsallab m'għandux dar u lanqas Ġesu m'għandu fejn iserraħ rasu,
imma hu jaf minn fejn kien ġej u fejn kien sejjer. Għalhekk jgħid lil sieħbu li kkundannat, ara qed jgħidlu sieħbu Ġesu. Ejja għandi llum fid-dar ta' missieri. Xi tjubija dan Ġesu, il-qaddis tagħna. X'għamel għalina dan Ġesu. Ġesu, waslet is-sija tas-sinjal tal-kontradizzjoni, is-sija li fija jinkixfu l-ħsibijiet tal-qalb, tal-kriminal li jinsultak, tal-kriminal li jafda fik, flimkien mal-ħalli li tajjeb ngħidulek, fis-sija ta' dbatija, fis-sija ta' dlam. Ġesu, ftakar fina, ngħiduha flimkien, Ġesu, ftakar fina, fis-sija ta' xi straġi inutli, fis-sija tal-mibeda u tal-ġlied. Ġesu, ftakar fina, flimkien Ġesu, ftakar fina, fis-sija tal-gideb u tad-disprezz għall-ħajja, fis-sija tal-vjolenza. Ġesu, ftakar fina, Ġesu, ftakar fina. Glorja u tifħir lilek Kristu. Permezz tiegħek il-bniedem jerġa' jitħabbeb malla, jerġa' jikseb mill-ġdid id-dinjità u jinfetaħ għal tama ġdida. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.